Il-Ministru tal-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi fisser kif bil-Memorandum of Understanding li ġie ffirmat iktar kmieni din il-ġimgħa fiċ-Ċina huwa bbażat fuq 3 prinċipji. Bil-ftehim milħuq mal-Gvern Malti l-kumpanija sussidjarja ta' China Power Investment, ix-Shanghai Power Electric, se tixtri ammont isma' fl-Ene Malta. Bekk il-korporazzjoni Ene Malta se tkun f'pożizzjoni li tibda tnaqqas id-dejn li akkumulat matul is-snin u fl-istess ħin issaħħaħ l-operat tagħha b'mod speċjali fil-qasam tal-provista u d-distribuzzjoni tal-elettriku. Bis-sistemi ta' distribuzzjoni tal-lum l-Ene Malta qed titlef madwar 11% tal-elettriku. Il-Ministru Mizzi qal ukoll li dan il-ftehim jaħseb biex f'Malta jitwaqqaf ċentru ta' servizzi tal-enerġija. Dan iċ-ċentru jkun jista' jagħti servizzi kemm fl-Ewropa kif ukoll fl-Afrika u fl-Asja u bekk se jinħolqu opportunitajiet ta' impjiegi għal ħaddiema Maltin. Li huma xtaqu li Malta nibnu u nissettjaw ċentru tas-servizzi tal-enerġija biex huma jkunu jistgħu minn Malta jagħtu s-servizzi lill kumpanniji fl-Ewropa, fil-Middle East, fil-Vant Nofsani, fl-Afrika, kif ukoll fin-Nord Afrika u t-Turkija wkoll minn Malta. Ġifieri prattikament ikollok inġiniera Maltin, tekniċi Maltin, draftsmen Maltin li qed jagħmlu drawings hawn Malta, ipenġu jagħmlu d-diżinji. Il-ftehim ikopri wkoll il-faċilità li Shanghai Power Electric jużaw lil Malta bħala bażi biex jespandu bi proġetti ta' enerġija nadifa fil-pajjiżi tal-Ewropa. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li fil-laqgħa li saret mal-Prim Ministru Ċiniż kien deċiż li ż-żewġ pajjiżi ifasslu pjan ta' kooperazzjoni bejniethom dwar diversi oqsma bħal huma trasport u l-enerġija fost l-oħrajn. Il-Ministru sostna li dan il-pjan għandu jwassal biex il-miri tal-Gvern fit-tkabbir ekonomiku jintlaħqu f'livelli bħalma jiġri f'pajjiżi żviluppati bħal Ġermanja. Dwar il-ħolqien tax-xogħol il-Ministru Konrad Mizzi qal li huwa diġà qed jaħseb biex flimkien mal-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo jiġu introdotti skemi ta' apprendistat ġodda biex ħaddiema jiġu mħarġa fi snajja u xogħol li jkunu meħtieġa b'riżultat tal-opportunitajiet li se jinħolqu mill-ftehim milħuq maċ-Ċina. Għalli issa kif niffirmaw u nagħmlu kollox impoġġu bil-qiegħda u niddiskutu kif nistgħu noħolqu iktar apprentistati f'dan is-settur biex ikonna unwet u l-weda tagħna tal-garanzija ta' xogħol għaż-żgħażagħ biex ngħidlek. Nemna fl-Emcast bis-saħħa u se nsaħħuha l-Emcast u nemnu li għandu jkun hemm connections aħjar mal-industrija, però nemnu wkoll f'apprentistati minn barra l-Emcast ukoll għal nies li jiddeċidu li ma jridux imorru ġo l-Emcast biex dawn ikollhom xogħol tal-ħiliet li jitħarġu jużaw il-kapaċità tagħhom. Dawn l-iskemi għandhom jiġu introdotti waqt li fl-istess ħin ikomplu jissaħħew l-iskemi u l-korsijiet li jingħataw fl-Emcast u fl-Università. Meta kien qed iwieġeb għal kritika li qed jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni, il-Ministru Konrad Mizzi qal li Simon Busuttil jinsab iżolat u maqtuħ mir-realtajiet li għaddej minnhom bħalissa pajjiżna. Il-Ministru Mizzi qal li Simon Busuttil missu jkun sorpriż mhux bil-ftehim maċ-Ċina imma kif Gvern Nazzjonalista ma ndirizzax il-politika tal-enerġija, ma ndirizzax 840 miljun euro dejn fl-Ene Malta u kif l-unika soluzzjoni li kellu Gvern Nazzjonalista kieku tela fil-Gvern kienet dik li jolli t-tariffi tad-dawl bi 30%. Dr. Busuttil huwa żolat, jiena infurmat li anki fil-Partit Nazzjonalista huwa żolat, jekk tinduna u biss qed jitkellem fuqha. Kellmuni 3 min-nies li huma frontbenchers tal-Partit Nazzjonalista li ferħulna fuq l-agreement u qalu li bl-iktar mod ċar li Dr. Busuttil huwa żolat anki internament u issa bħalissa qed jagħmel ħafna pressure fuq 2 jew 3 min-nies biex joħorġu jitkellmu li għadhom ma tkellmux kontra dan id-deal, imma qed jinbuttom madonna ma tantx iridu, sa forsi jirnexxielu, però huwa żolat anki fil-partit tiegħu jidher li m'għandux grid. Waqt il-programm il-Ministru Konrad Mizzi tkellem ukoll dwar l-Arms Limited u fil-waqt li fakkar kif din il-kumpanija sab diżastru huwa semma kif diġà tieħdu bosta miżuri biex l-operat ta' din il-kumpanija ikun wieħed effiċjenti u kif mixtieq. Il-Ministru semma kif kien sab 60,000 kont li ma ntbatux u li kien ilhom jinżammu għal xhur sħaħ u issa dan bdew jintbatu u fejn meħtieġ qed isiru arranġamenti kemm ma' familji kif ukoll ma' negozjanti biex il-kontijiet ma jitħallsux f'daqqa. Għal ukoll li fil-waqt li sal-elezzjoni kien hemm 40,000 li kienu jagħmlu użu minn smart meters illum qed jiffunzjonaw 90,000.